Fi frar li għadda żaru Malta aktar minn 132,500 ruħ li bejniethom nefqu kważi 87 miljun euro, żieda ta' 47 miljun euro meta mqabbel ma' frar tas-sena l-oħra. Dan ħabbru l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li qal ukoll il-medja tan-nefqa ta' kull turist tal-kull lejl kienet ta' 106.50 euro. Mit-total ta' dawk li żaru Malta fit-tieni xahar tas-sena aktar minn 116,000 kienu turisti fil-waqt li l-bqija aktar minn 9,500 ġew għal skopijiet ta' negozju. Bħala etajiet li kbarat ta' turisti li ġew kellhom bejn il-25 u l-44 sena u warahom dawk ta' età bejn il-45 u l-64 sena. Il-biċċa kbira ta' turisti fi frar 44% ġew mir-Renju Unit, mill-Italja u minn Franza. B'kollox dawk li ġew Malta fi frar li għadda bejniethom qattaw hawn il fuq minn 815,200 lejl li jfisser żieda ta' 57% meta mqabbel ma' frar tas-sena ta' qabel. Il-Ministeru għat-Turiżmu laqab b'sodisfazzjon dawn il-figuri pubblikati mill-NSO u osserva li dan kien l-aqwa frar fl-istorja għall-industrija tat-turiżmu. Il-Ministeru osserva li fi frar il-volumi li l-jielim qattajn f'pajjiżna u n-nefqa turistika superaw ir-riżultati miksuba fl-2019 l-aħħar sena qabel faqqet il-pandemija meta mqabbel mal-istess perjodu. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo irrimarka li dawn ir-riżultati riflettu l-ottimiżmu u l-fiduċja li hawn fis-settur tal-ospitalità.